Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech bena d-dar tiegħu b'mod illegali u rregola ruħu wara li jagħmel l-istess bidliet fil-villa tiegħu mingħajr permess. L-applikazzjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar numru 499 tal-2019 turi li Bernard Grech talab li jiġu sanzjonijiet il-bidliet illegali li jagħmel f'daru fil-Mosta. Il-Malta Today rrapportat li l-illegalitajiet fuq il-villa li Bernard Grech ftaħar li bena bidu kienu jinkludu l-iżvilupp ta' pump room, bidliet fid-disin fil-faċċata, pannelli solari fuq il-bejt u bidliet anke fit-taraġġ fid-daħla tal-villa. L-applikazzjoni mal-Awtorità tal-Ippjanar għal sanzjonijiet tal-illegalitajiet li jagħmel Grech kienet ġiet aċċettata. Fi stqarrija biex iwieġeb għal dan il-fatt kelliem għal Bernard Grech ammetta li l-kap nazzjonalista wettaq l-iżviluppi fil-villa mingħajr permess biex imbagħad talab li jirregola ruħu. F'kummenti lill-medja fit-tmiem dibattitu fin-naxxar il-Prim Ministru Robert Abela qal li Bernard Grech reġa' prova jirranġa n-nuqqasijiet tiegħu malli kien se joħroġ għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Hekk għamel fil-ħlas tat-taxxa hekk kif wara snin twal ma jħallasx eluf ta' euro f'taxxa dovuta, ħallas biss wara li tefa' ismu biex isir kap tal-Partit Nazzjonalista.